Et-tarfuhil dan l-individu għawħdeja. Chucky Bartolo, min Lovin' Malta. Ma naraw xie fjame l-issa. Fidejkom. Christmas is you. Proset, proset. Nat introduzzjoni da xejn engine minn huma l-individu. Minn Mariah Carey, please. Chucky! Il-messaġġ tiegħek malajr. Hemm ħafna fans ta' Mariah Carey, eh? Emmer, ba' sorry, il-mikrofon mixaw l-issa fl-aħħar. Imna l-laj fimni ma kienx mixaw l-qabel. Naddu messaġġ malajr? Ċatri, ġaddu messaġġ għaxin ġest komplu, ċemplu, komplu. Għatu kem tistaw. Malaj, malaj, jena li maġna ti għakom partim l-istrina, ċemplu, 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 għato kam ti filħu, grazzi ħafna l-kolħan. Jena personalment, meta nati, niħu għost ħafna ktar mill-li meta nirċivi. Għaxe kolli soddisfazzjon akbar, ċemplu. Proset, mela messaġġ minn Christmas tree. Najdilom, għarra, għal Christmas tree. Il-power pack fejja, diġivir, minn fettu għod dawl. Naħseb taħdżaqi. Għatu, u ovvjament, ħafna flus, ovvjament, għal-min verament huwa fil-bżonn. Ira, ġadu saċċar seta għali. Mario. Mario. Mario, mi kalli. Għal-Gostana kull sena nġu għawnekka biex naqaw ftita ċaj. Tax namlu ċaħġa illi mux normali illi namluwa. Imma l-importanti huwa li jintkom iċemplu. Da kull iskop. ċemplu, ċemplu, ċemplu. Għalli natu gost li l-minu inqas iċċurtijat minna. Andrew? Sabiħ li nejxu fl-imkien huwa li nagħtu lil xulxin. Allura l-appell tiegħi huwa li nikkontru biex xi ħaġa x'tħossu ktajjeb int u fl-istess ħin il-komunità tkun aħjar. Iż-żgħira tagħna llum, iż-żgħira. Komplu għatu minn dak li għandkom għal-minu, ovvjament, inqas ix-xirtjat, kull donazzjoni tod u apparti minn li tkun qed tgħinu lil dawn li inqas ix-xirtjat tkun qed tiggwadanjaw intom. Għax il-verità hija li kull darba li tagħti tħossok iżjed ferħad minn li meta xi ħadd tik xi ħaġa. Brava, isma' Ray, jiena smajt illi aktar tard mhux il-bogħod ħafna. Int u t-tim kollu ta' klassi għalina ħirġim bxa ħagġa ta' vera. Jena minna li għalli għan eħlis għallu minn maħħiġu. Ta' klassi ħajkunu għaw. Nispera mus ta' tamel xibbali. Għallini għara, għaxġet nilbis il-tutu. Ma għana raw Peppi. Għana raw il-Peppi mill-li li l-għak bit-tutu li ġej minna u ftitiħor. Għana ftiħemna. Mela, tizzaġu kolli li għan